Fir-replika għal budget 2026 il-Prim Ministru Robert Abela fisser fid-dettall il-miżuri ekonomiċi u soċjali li se jassiguraw il-futur għal uliedna fl-istess ħin il ħabbar proġetti u inizjattivi ġodda għal ġid tan-nies fosthom il-Park Nazzjonali fil-White Rocks. Onestament, tieħu gost tisma' lill-Prim Ministru tagħna, id-diskors tiegħu kien eċċellenti, impeccabbli. Robert Abela huwa statista kbir illi għandu gravitas politika kbira ħafna li meta qed jagħti garanzija illi aħna ser imorru il-qudiem u mhux lura, dik hija garanzija assoluta. Jiena oġbitni ħafna dik il-frażi li qal il-fast forward u full speed ahead, għax dan huwa l-mod ta' kif Gvern Laburista jaħdem. F'edizzjoni speċjali tal-programm bil-fatti fuq One l-eks-Ministru Justin Caruana qalet li dan kien budget importanti u deċiżiv li jibni fuq ta' qablu u li jiftaħ prosperità ġdida għal familji Maltin u Għawċin. Huwa budget li minnu qed jibbenefika kulħadd, qed naraw is-setturi kollha, qed naraw miżuri favorizzati tagħna l-istudenti tagħna fejn jidħlu l-istipendji, fejn jidħlu l-investiment fl-edukazzjoni, fl-apparat teknoloġiku u diġitali, fejn qed naraw l-assistenza għal koppji li jridu jixtru l-ewwel dar tagħhom, l-ewwel proprjetà tagħhom. Lill-anzjani tagħna il-proġett sabiħ illi ħadd gost nisma' ħafna dwaru ta' San Vincenzo Paul, però il-pensjonanti mhux biss iż-żidiet fil-pensjonijiet imma li qed nindirizzaw ukoll diskriminazzjonijiet u anomaliji li jagħmel ħadd ieħor wara kollox, imma li permezz ta' dan il-budget qegħdin inkomplu nindirizzaw. U budget holistiku li jagħti priorità li tkabbir ekonomiku b'inizjattivi favur niċed ġodda ta' xogħol u investiment enormi fis-saħħa, l-ambjent u l-infrastruttura, għalhekk budget li jagħti lil poplu garanzija ta' serħan il-moħħ. Meta nħarsu madwarna fejn pajjiżi oħra qed jippreżentaw budgets miżuri ta' awsterità, aħna l-miżuri tagħna ta' benefiċċju u pożittivu li qed ipoġġu iktar flus fil-bwiet tan-nies. U għalhekk ngħid li il-Partit Laburista fil-Gvern għandu l-kredenzjali kollha meħtieġa biex joffri sens ta' wens lill-poplu tagħna. Justin Caruana qalet li s-sabiħ ta' Gvern Laburista u li miegħu ta' fejn int u ta' fejn sejjer. Gvern li jħobb lil poplu għalhekk għandu l-enerġija kollha li jinvesti fih u jipproteġih. Frażi importanti ħafna u ta' min jagħtiha il-pace tagħha, il-pace dovut tagħha huwa meta il-Prim Ministru għalilna dan kien budget tajjeb. Aħseb wara il-budget li jmiss li se jkun iktar tajjeb, jiġifieri verament full speed ahead. U tajjeb illi fil-kuntest ta' dak li qed jiġri wkoll u tal-fatti li ġraw dal-aħħar, impoġġu wkoll il-kuntest tal-imħabba lejn pajjiżna. Fejn ħadd ieħor qed jagħmel ħsara lil pajjiżna, il-Prim Ministru tagħna ħareġ u qal messaġġ importanti ħafna illi biex taħdem għal pajjiżek titħobbu. Jekk ma tħobbx il-pajjiżek allura bil-kontra ma tistax taħdem għalih. U dik hija distinzjoni netta bejn naħa u bejn oħra.